Awguri, il-miliet u s-sena tajba. F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Ġranet ta' festi, ġranet li tfal ikunu bla skola, ġranet li verament inkunu ftit iktar rilassati, imma min ikollu tfal żgħar, forsi jgħidlek ġranet iktar xogħol. U għalhekk naħseb is-suġġett li għażel Kane għallum huwa letteralment perfett għaliex hija r-realtà tal-lum u vera. L-ewwel nett inti kollox sew. Ninsab tajjeb nixtieq nawguralek il-festet tajba, Stef, mhux lilek biss, lit-tim kollu wara dan il-programm, u speċjalment lit-telespettaturi li jkunu fuq ix-xwiek biex. Tobba din il-ġimgħa, tobbu dan Iva. Jiena lejja l-miliet minn meta kont żgħir huwa żmien tal-familja. Tingħaqad madwar mejda mal-familja u kemm jista' jkun jekk forsi tkun tlift xi ħin prezzjuż magħhom tipprova tirkupra daqsxejn. Huwa żmien ta' mħabba, żmien ta' ken u żmien ta' nieqa importanti. Jiena żmien ta' ikel għalija. Żmien ta' ikel ukoll. Ukoll. Ma dik it-tannieqa importanti ħafna. L-screen time, din il-kelma li saret intuża ħafna li bażikament tirrelata għal kull tip ta' ħin li ngħaddu quddiem qed ngħidu għat-tfal imma lina wkoll quddiem mobile, tablet, laptop, computer, anke televiżjoni, għax dak l-screen time ukoll. Hija xi ħaġa li għalkemm qabel qatt ma konna niddiskutu għallhom il-ġurnata saret ixu fejn jitlu tfal tagħna vera. Pratikament biex nibda screen time mhux xejn ħlief il-ħin li aħna nqattaw quddiem dak il-famuż screen teknoloġiku. It-teknoloġija saret parti integrali minn ħajjitna, mhux biss fil-ħajja tal-adulti, imma speċjalment fil-ħajja ta' wliedna. It-tfal tagħna żgħażagħ l-adolescenti tista' tgħid jitwieldu llum il-ġurnata quddiem screen. Allura meta għandek dik ir-realtà, dak l-impatt soċjali b'saħħtu fiżiku mentali, importanti li niddiskutu s-suġġett, narfu t-tajjeb, inti għandek ħafna punti pożittivi, inti għandek punti edukattivi, ma ninsewx llum il-ġurnata tfal tagħna aħna naħdmu quddiem screen. It-tfal tagħna jistudjaw quddiem screen. Imma inżommu daqsxejn għajnejna miftuħin fuq il-punti negattivi, speċjalment ir-reperkussjonijiet tal-eċċessività. Issa jiena nħobb inkun ċar f'diskorsi, inti għandek eċċessività fuq parti rikreattiva. Mela inti screen time għandek television, tara il-streaming, movie streaming, series, għandek console gaming, li importanti nitkellmu wkoll fuqu, imma ma rridux ninsew li l-screen jinkorpora wkoll l-attività edukattiva. Allura jiena dejjem insostni li l-eċċessività fil-parti rekreattiva hija ħażina daqs kemm l-eċċessività fil-parti edukattiva. Nisimgħu b'każi pereżempju nqabbel daqsxejn fejn ikollna ġenitur u jirrakkonta l-ħajja tat-tifel jew tifla li qatta ħafna ħin jilgħab il-console gaming b'mod eċċessiv li kważi qas joħroġ mill-kamra. Ngħidu meta tirreferi wkoll għal dawn il-logħob li jkunu interattivi li inti għandek pereżempju toqgħod ishom għandek. Allura huma tant iħossuhom parti mill-logħba li jisu jidħlu fiha, jintegraw ġo fiha l-logħba. Imma rrid insemmi wkoll il-parti l-eċċessività edukattiva wkoll li bl-istess mod tagħmel ħsara lit-tfal tagħna, studju kontinwu b'mod eċċessiv, tfal ma joħorġux mill-kamra, ma jorqdux, jistudjaw matul il-lejl, iqumu għajjenin b'ansjetà u ġieħ ta' ras. Jiġifieri il-screen time irridu npoġġuh f'kuntest ta' bilanċ
U l-fatt kont nistaqsi kontroll li sew. naħseb li inti uġibta. Yes. Kif tkun taf illi għandek eċċessiv? Għaliex naħseb b'dan il-mod u xek li ma Iva. tqumu torqod Ara, jisek. sfortunatament, l-screen time jibda pratikament mix-xejn. Inti għandek idealment fuq regoli Ewropej għandek minn xejn sa sentejn, idealment ma jkunx hemm screen time. Għandek minn sentejn sa 5 snin, għandek sija fil-ġurnata. Sentej saħmu sija fil-ġurnata. Yes, fil-ġurnata, mbagħad għandek minn 5 snin il fuq jgħidlek idealment l-screen time jiġi ikkontrollat. U minn fejn ħarġet din l-istar? Dan huwa sommarju ta' diversi studji li ħarġu fl-Ewropa. Sija kull-jum najlek jien ħafna minn nissa 8 ta' filgħodu jkunu ġaħadu ilhom is-sija. Yes. Għaxek għamu kmini anka sempliċement jgħodu gwieħdu ilhom. it-teknoloġija tipprovdilek it-tajjeb u tipprovdilek il-ħażin fis-sens li l-lum il-ġurnata it-teknoloġija tipprovdi lill-ġenituri. Parental controls, per eżempju, fuq l-apparat teknoloġiku. Irridu nkunu noqogħdu attenti fuq kif qed ngħid kemm ħin, jiġifieri kapaċi tipprogramma l-apparat teknoloġiku tiegħek biex wara sija jintefa'. Irridu noqogħdu attenti wkoll mod speċjali il-kontenut ta' dak li qed jaraw it-tfal tagħna li jkun adattat tal-età tagħhom first and foremost u kemm jista' jkun joħroġ il-pożittiv mod edukattiv fit-tfal tagħna. Illum il-ġurnata jien għandi tifel ta' 4 snin, konna nitkellmu qabel l-intervista. It's a challenge. Jiġifieri faċli jiena niġijaw u nitkellem fil-kumdita kollha, kif tiġi għall-prattika illum il-ġurnata l-ħajja maġla, qegħdin fi żmien il-festi, il-bogħod mix-xogħol, it-tfal il-bogħod mill-iskola, nispiċċaw taħt l-istess saqaf, normalment il-familja tkun daqsxejn numeruża, allura biex joqogħdu daqsxejn kwiet it-tfal nagħtu l-apparat teknoloġiku anke biex nagħmlu ċertu xogħol tad-dar, ċertu qadi, jekk immorru restorant, għall-inqas ngħidu kelma bejn l-adulti u. Tinnota kull restorant li tmur ikun hemm it-tfal kollha bil-gadgets, kollha hekk ngħid. Nixtieq noħloq parentesi mhux it-tfal biss illum il-ġurnata, anke l-ġenituri bil-kemm jitkellmu bejniethom innothom u jkunu fuq l-apparat teknoloġiku. Kif qed fil-bidu tal-intervista, Stef, irridu nkunu maturi li one nżommu l-bilanċ. U two, importanti ħafna u dejjem insemmija li nkunu role models fuq it-tfal tagħna. Insemmu ħafna screen free zones fid-dar, per eżempju. Jew inkella ħin li niġbru l-apparat teknoloġiku tagħna u nitfgħu mal-ġenb biex niddiskutu aktar. Huwa utli li inħeġġu l-tfal tagħna biex waqt li kell ma nużawx l-apparat teknoloġiku u aħna nkunu l-ewwel persuna li nużawh. Punt interessanti wkoll kemm jista' jkun tfal t'età tenera ma ninstallawx apparat teknoloġiku bħal televisions fil-kmamar tagħhom. Noqogħdu attenti waqt l-attività, eżempju tal-console gaming, ma jintlabux lobiet wara bibien magħluqin. Ninteressaw ruħna. X'inhi l-logħba favorita tiegħek? Kważi nħeġġeġ il-ġenituri biex jilagħbu il-console gaming ma' tfal tagħhom. One tiskanta tfal kemm jieħdu pjaċir għax il-ġenituri qegħdin jinteressaw ruhom. Imma two li l-ġenitur jieħu dak il-mument, iżomm għajnejh miftuħin ma' min qed jilgħab it-tifel tiegħi. Stef, illum il-ġurnata tfal jilagħbu bil-headsets, jilagħbu online ma' diversi tfal, diversi persuni. We make it a point li jilagħbu ma' nies tamparhom. Dik xi ħaġa li ta' min niġbdu l-attenzjoni li billi inti qed tilgħab ma' xi ħadd jismu Bob in-naħa l-oħra li qed jgħid li għandu 6 snin ma jfisser xejn li huwa hekk. U anka fis-sfond ta' edukazzjoni inħeġġu l-tfal tagħna jirrealizzaw
każijiet ta' grooming, każijiet ta' cyberbullying, każijiet ta' harassment, u nkunu daqsxejn anke npoġġu madwar mejda u nitkellmu ma' tfal tagħna, mhux biss tara fis-sitwazzjoni, imma tkun edukat biżżejjed biex titkellem mal-ġenituri tiegħek jekk sfortunatament issib każi bħal daw, u jekk ma titkellimx mal-ġenituri tkun matur biżżejjed li titkellem mat-teachers, mal-għalliema. Dik kurzita kejna għaliex ovvjament is-suġġetti li jintażlu jkunu wkoll relatati magħkom bħala awtorità, bħala Responsible Gaming Foundation. Dan is-servizz li qed nitkellmu dwaru tfal, il-ġenitur jista' jitlob għajnuna fuq dan, ikun hemm min ikollu bżonn għajnuna fuq hekk? Aħna li nagħmlu nħeġġu l-ġenituri, eżempju, ikunu jixtiequ xi punti bħalma qiegħed insemmi bħalissa. Jew inkella t-tifel tiegħi qed ninnota li qed qisu jillaxka ftit mill-attenzjoni tiegħu l-iskola u qed ninnotah jaqgħadta ħafna ħin. X'nista' nagħmel? Kif nista' nikkontrolla aktar is-sitwazzjoni? It-tifel tiegħi qed jilgħab b'mod estrem, eċċessiv li kif inlestu l-mejda tal-ikel lanqas biss jinżel jiekol jew lanqas biss imur jagħmel il-bżonnijiet tiegħu. Iva, aħna nagħtu l-punti, nippruvaw anke nirreferu għal ċertu entitajiet oħrajn, għax illum il-ġurnata importanti li kulħadd jikkollabora flimkien, u nimxu minn hemm. Huwa suġġett in its early stages, huwa suġġett li kemm xejn inħossuna daqsxejn f'diffikultà biex niddiskutuh, noħoduh for granted, imma tajjeb li narfu l-pożittiv, in-negattiv u ngħixu fil-bilanċ. U niftakru li n-numru 1777 qiegħed hemmhekk mod għal kulħadd u għal kull sitwazzjoni. Ġifieri anke tul il-festi dan in-numru jkun hemmhekk u hekk ġifieri jkun qiegħed ikun hemm in-nies li jwieġbu t-telefon ħalli jekk xi ħadd ikollu bżonn jew forsi jiddeċidi jagħmel riżoluzzjoni l-għajnuna ħassibuha dejjem grazzi għal Responsible Gaming Foundation. Kane, ħanoffrilek pjanta tal-milied grazzi għal Piscopo Gardens. Grazzi ħafna. Ħalli tibqa' tiftakar fina. Ma nafx hekk għandekx green fingers, forsi toħodha l-uffiċċju hekk u tajt tal-lum ma' Stef, għandek rikordju u minħabba li kaktus suppost tgħix naqra iktar mill-oħrajn. Min jaf, nipprovaw. Nipprovaw. Grazzi kbira, awguri. Niltaqgħu sena d-dieħla. Ekku. Hekk Alla jrid. Mela,